Fit-tielet ħadd tar-Randan nisimgħu silta tal-Apostlu missierna mill-ittra tiegħu mill-ewwel ittra tiegħu lil-Korintin. Ma rridkux ma tkunux tafu ħuti li missirietna l-koll kienu taħt isħaba, il-koll qasmu l-baħar, il-koll kienu magħmda f'Mosè fi sħab u fil-baħar, il-koll kielu mill-istess ikel spiritwali, xorbu tassew mill-blata spiritwali li kienet timxi magħhom u din il-blata kienet Kristu. Madankollu l-biċċa kbira minnhom lill-Alla moġbuħx għax il-koll waqgħu mejta fid-deżert. Dan ġara b'eżempju għalina biex ma nixxenqux għal ħwejjeġ ħżiena bħalma xxenqu huma. Anqas ma għandkom gergru kif għamlu xi wħud minnhom u qeridhom il-qerriet. Dan kollu ġralhom b'eżempju u nkiteb bitwiddiba lina li fuqna wasal tmiem iż-żminijiet. Min jidirlu li wieqaf joqgħod attent li ma jaqax. L-Apostlu missierna San Pawl f'nofs il-mixja tar-Randan bil-kelma qawwija tiegħu isaffina mill-preżunzjoni. Min jidirlu li wieqaf joqgħod attent li ma jaqax. U allura jiena jekk nissaffa mill-preżunzjoni mhux se jkolli l-ardir jew l-arroganza li niġġiedika lil ħuti jew inkella lil min naħseb li huwa f'sitwazzjoni għar minn tiegħi. Għaliex aħna minn aħna, jekk aħna wkoll ittentati bħalma kien ittentat il-poplu ta' Iżrael. U l-Apostlu missierna jistedinna nistudjaw il-ġrajja tal-poplu ludi mod speċjali fil-esperjenza tiegħu fid-deżert tal-40 sena għaliex ikun ta' eżempju għalina. Jitkellem dwar l-għajnuniet li Alla tal il-poplu tiegħu. Imma l-Apostlu missierna ma jiddejjaqx jgħidilna li għalkemm il-poplu ludi irċieva diversi għajnuna, isemmi l-ikel spiritwali, l-esperjenza qawwija ta' Alla, xorta ħodt minnhom lill-Alla moġbuħx. Għaliex? Għaliex marru wara Alla toħra. Alla ta' Iżrael, dak li huwa għajn ta' il-maġieri ma kienx biżejjed għalihom. Id-domanda tajjeb li nagħmlu aħna wkoll waqt li nisimgħu lill-Apostlu missierna l-aħwa. Aħna tant għandna manifestazzjonijiet sbieħ ta' reliġjożità popolari li f'dawn iż-żmiet jgħinuna nitlu fl-ispirtu tar-Randan. Imma tottalina wkoll it-twissija tal-Apostlu missierna mimlija mħabba. Min jidirlu li wieqaf joqgħod attent li ma jaqax.